Grazzi li jazirdu li tkunu maħna, illum f'Xtra Sajf. Nippruvaw nitkellmu fuq suġġett li huwa daqstant importanti iżda li lin jew il-kontroversja politika kif ukoll minn dik id-diskussjoni li kellna fuq il-pandemija għalkemm hemm dejjem rabta ma' dak kollu li ġara f'dawn l-aħħar xhur. Magħna fl-istudio permezz ta' preżenza fl-istudio kif ukoll imbagħad permezz ta' Skype, Giorgio, imprenditur, persuna li huwa involut fil-qasam tad divertiment, dak li għandu xaqsam mal-mużika, kunċerti, Debono, personalità magħrufa, iżda persuna li jaħdem viċin il-kamp mużikali, il-kamp mużikali marbut ukoll ma' dat tip ta' kultura, divertiment. Magħna ukoll permezz ta' Skype il-Ministru José Herrera, grazzi tal-isibtilin magħna, li huwa ukoll persuna li llum għandu dekasteru tal-kultura, il-kultura kif nifhmuha iktar fil-qasam holistiku tal-kultura, se nitkellmu wkoll dwar strateġija, policies, u Robert Arrigo, ċertament mhux ġdid, persuna wkoll li jirrappreżenta ovvjament fil-kapaċità tiegħu bħala persuna li jirrappreżenta l-Partit Nazzjonalista, ma wkoll se nieħdu wkoll vedutu tiegħu fuq dan il-qasam importanti. Ħannibda bik, Howard. Dak kien żmien diffiċli għal kulħadd. Kien żmien diffiċli għal kulħadd, imma ċertament mhux l-inqas il-qasam dal-qasam partikolari ħadqa kbira. Għaliex? Għax jiddependi ħafna fuq l-udjenzi, fuq in-nies, fuq il-parteċipazzjoni. X'kienet l-esperjenza tiegħek fil-qosor fuq dil-pandemija l-impatt fuq kulħadd marbut ma' dal-qasam? Jiena wara tista' tgħid 3 ġimgħat wara l-pandemija bej għamilt 4 calls anke barra minn Malta, ħassejt il-bżonn u ħtieġa li aħna l-unika settur, jew wieħed mill-unika setturi li m'għandniex association għal Malta. Soltu ħi aktar quddiem. U fl-aħħar issa ħaniffurmaw l-association. Assoċjazzjoni li tirrappreżenta dawk in-nies li għandhom il-mistier tagħhom, ix-xogħol tagħhom fil-qasam mużikali, li ħafna minnhom kienu qed jaħdmu għal rashom, anke għal raġuni differenti. U di se sseħħ jew hija sempliċement għadha parlata. Le, se sseħħ ma' Chamber of Commerce, kollox, ġifieri naħseb din next week ikonna l-board elett kollox. Il-fatt ta' statu biex nikkonkludi fuq din ma titkellmu nelaboraw aktar tard huwa li l-ħtieġa u l-bżonn hija knee-jerk reaction tal-pandemija, ma fl-istess ħin riflessjoni ta' noqqasijiet. Noqqasijiet li jinħassu b'mod. Kien hemm ċertu noqqasijiet li dejjem kienu inerenti, parti mis-sistema. Ma daw ħarġu iktar. Bla dubju. Mela, qabel ma nindura fuq il-Ministru kif ukoll fuq Robert Arrigo, De Giorgio, imprenditur, għandek ovvjament timaneġġja numru ta' postijiet li huma marbutin ma' divertiment, marbutin ma' parteċipazzjoni tan-nies. U ovvjament l-ewwel daqqa hija li di ma stajx topera ħalli nitkellmu ċari u kien hemm ukoll kulħadd kien jaf, kien hemm problema ta' social distancing, kien hemm problema kienet xokk għalina u ovvjament konna wkoll l-ewwel establishment li ddeċidejna biex nagħlqu. Iddeċidejna biex nagħlqu ovvjament għax il-gvern ukoll l-ewwel qal ħajnaqqas il-restrictions tal-ammont ta' nies li jistgħu jitlu ġo klabb imma aħna ddeċidejna aħjar nagħlqu biex ikollna pjan fit-tul għax aħna bdejna naraw li ovvjament ħajkun hemm problema li ħadd ma jaf meta ħanerġgħu niftħu speċjalment fis-settur tad-divertiment. Meta tolqtok xi ħaġa bħal di u ejja ngħidu kif inhi f'dawn l-aħħar snin kien hemm aktar parteċipazzjoni f'posti ta' divertiment. In-nies iktar bdew ġifieri imorru ristoranti, iktar imorru night clubs, iktar imorru postijiet barra, iktar ifittxu attivitajiet, kunċerti, kien hemm dal-tendenza, ġifieri splodiet mod inkredibbli, sewwa għall-lokal, sewwa għal dan. F'daqqa waħda nixfa totali, d-deżert. Dak il-mument partikolari, inti rajt xaqta dawl, rajt tama, jew kontet tara l-apokalissi, x'kontet tara? Konna naraw situazzjoni fej aħna nkunu l-aħħar li eżatt biex nerġgħu nibdew.
Għax ovvjament aħna ma settur li social distancing ma jistax jeżisti. Diffiċli ħafna in-nies imorru postijiet ta' divertiment biex ovvjament to socialize. Issa jekk inti għandek post tgħidilhom isma' ma tistax tkun ammonti kbar ta' nies. Il-postijiet tagħna huma kbar u ovvjament imbagħad nibdew ngħidu isma' ma nistgħux niftħu. Qabel ma ndur fuq il-Ministru u mbagħad fuq Robert Arrigo. Hemm iċ-ċans issa nitkellmu fuq il-fatt li sabdejna niftħu, hemm iċ-ċans li dil-pandemija terġa' tfetx. Dik is-sitwazzjoni tbeżżek iktar mill-ewwel waħda? Iva. Aw għaliex? Ibbeżżani iktar għandna x'inti ma tafx għandek l-impjegati. Inti l-impjegati at the end of the day tara x'tagħmel bihom. L-ewwel ħaġa tara irid insom l-impjegati. Issa jekk inti sitwazzjoni terġa' f'Settembru biex għall-aħħar isqatt jerġgħu nagħlqu x'ħajġri. Hemm pjan meta għalaqna l-ewwel darba laqas konna nafu meta nerġgħu niftu. Il-gvern ma qalilniex isma' mela inti għandek pjan f'Settembru, f'Awwissu, Ġulaj, għandek sitwazzjoni fej we are hoping to reopen on this day. There was no plan. Sa ċertu punt ukoll kien hemm ħafna affarijiet li ħadd ma kien jaf, ġifieri. Iva, imma posti pajjiżi oħrajn, pereżempju l-Italja, l-Ingilterra, kien hemm ċertu time frames, għaw Malta ma tantx kien hemm ċertu time frames u fis-settur ta' divertiment you need to plan. You need to plan with your artists, you need to plan with your promoters, you need to plan with your DJs, speċjalment il-barranin li ovvjament ġejjin f'dal pajjiż. Ministru José Herrera, ovvjament inse tgħidli di kienet xi ħaġa mhux fil-kontroll tagħna u xi ċertu punt għandek argument biex bih. Iżda jibqa' l-fatt li hemm bżonn ta' strateġija mod speċjali fid-dawl ta' dak li ġara. Illum da' settur partikolari. Il-gvern għandu fost ħafna problemi li jista' jkollu. Għandu strateġija biex ikun hemm mhux biss pakkett tajnuna ejja nitfgħu il-flus, narmu l-flus, imma strateġija se niġu għal strateġija oħra marbutin ma' żminijiet meta l-affarijiet jikkwotaw. Hemm strateġija jew m'hemmx? Waqt il-COVID nidejna numru ta' u xprunajna numru ta' proġetti li kienu fosthom ta' min jisemmihom apart il-wesa għamilna teatru deposit, kultura Malta, għamilna Lana Fest virtuali, għamilna International Arts Festival mod virtuali, ċibdena nużaw teknoloġija. Issa naturalment wasalna f'dak li huwa post-COVID. Ħanamlu Think Advisory Group, think tank, u nasab isu Howard Keats jista' jkunu u anke persona l-ħra jkunu kolloki fih dan it-think tank. Ovvjament għandna l-Arts Council li qed ħejji strateġija operat bl-għajnuna ta' esperti u fil-ġimgħat li ġejjin din l-istrateġija post-COVID kunu f'pożizzjoni li lanċaw. Qabel ma nerġa' ndur fuq il-mistieden li Robert Arrigo, ma realistikament li mill-think tanks li ċertament id-deċiżjonijiet iridu jsiru bil-konsultazzjoni tan-nies, bil-konsultazzjoni tan-nies li qegħdin f'dal qasam. Realistikament, inti qed taraf jiena iltqajt miegħek informalment u ovvjament dan huwa ministeru ġdid għalik, iżda inti qed taraf il-fraġilità tal-industrija u l-importanza tagħha għax vera li din hija industrija li meta tmur tajjeb, imma meta tmur ħażin fis-sens li tiddependi ħafna fuq il-parteċipazzjoni tan-nies. Ġifieri jekk intom bħala gvern ma tixprunawx l-industrija u tibqgħu tixprunawha, ġifieri tibqgħu issostnuha, din l-industrija miset u għandha ħafna multiplier effect, ġifieri qed tarfu l-importanza tagħha jew din hija sempliċement oġġett ta' second division. X'inhi Le. Definitivament da Dekasteru illum qed jingħata priorità u ħafna aktar wiesa minn sempliċement l-entertainment għaliex għandek il-patrimonju, għandek l-arti. Mhux li mhux importanti. Però meta niġu għal dan settur li huwa ħafna importanti, speċjalment għax huwa parti mill-isforzi li nagħmlu biex nattiraw it-turiżmu u l-investiment u kollox. Naqbel mal-keliem mal-mistednin tiegħek illi dan huwa area fraġili ħafna u allura konna kwetati għaliex ovvjament l-entertainment trid tintaqa' ma' nies biex ikollok verament entertainment. U jekk inti allura għandek il-clock shutdown minħabba l-COVID, l-impatt se jkun qawwi.
Però għajna l-artisti, per eżempju, biex inti idea, waħed mill-proġetti tagħna biss involvejna aktar minn 500 artist. Palissa għaddejn bi sforz kbir biex nużaw dan is-suġġett biex inqajmu l-ekonomija, per eżempju, il-belt investejna b'mod dirett 750,000 euro biex nirġeraw il-belt Valletta. Nikreaw. Okay, ħanni ġu aktar tard. Howard Keith rid jgħid xi ħaġa. Xkultant ninsew. U forsi huwa ħabba l-fatt li m'għandux association da l-industrija. Is-settru kreattiv holistiku jiġġenera 7.9% tal-GDP. M'għandekx tarmieħ, għandu valur. Apparti kif qed jgħid sew il-Ministru l-Patrimonju u l-Heritage u l-affarijiet l-oħra u l-multiplier effect li huma ovvji, is-settru kreattiv magħmul minn nies kreattivi. Hemm political policies li qiegħdu il-creative sector fil-qofol in the middle of political policies. Mhux ta' min tarmija dak. Ħanni ġodda l-punt iktar tard. Robert Arrigo, inti ovvjament qiegħed għandek polz ta' kemm ħadna daqqa ta' ħarta. Inti qiegħed apparti l-inti politiku, inti wkoll persuna b'investimenti kbar fit-turizmu u taf eżattament ġara tkellim ta' hawnhekk. U taf kemm importanti wkoll dan is-settur, għax dan is-settur isostni mhux biss l-impjegati, il-Maltin, il-multiplier effect, il-servizzi, il-catering, l-accommodation barranin jiġu Malta, hemm ċirku interessanti. Invissa ta' dak li rajt, ta' dak li rajt matul dal-aħħar xhur ta' qabel, x'inhu l-kummenti tiegħek? L-industrija mhux daqqa ta' ħarta ħadet, l-industrija mietet. Aħna llum qegħdin nippruvaw nerġgħu nirċuxtaw xi ħaġa li hija mejta. Problemi kbar hemm. Ma nafux għadna u l-gvern għadu ma jafx kemm ħadd iswilu din il-problema. Kemm ħadd niswilu biex nerġgħu nibdew. Il-mistednin li għandek hemm esperjenza ta' nies li ġabu festivals ta' barra minn Malta, etc. Daw il-festivals ta' barra minn Malta li l-lum diffiċli biex jiġu jekk inti ma tisprunomx verament ħafna, ġabu nies Malta, klijenti barranin, li qatt ma kienu jiġu Malta kieku. It's a niche market that only gets attracted with certain DJs ta' fama mondjali, etc. Daw kienu mod tagħhom, mod divers, jħallu ħafna mhux flus, miljuni għaw Malta. Il-vet, l-element biss li l-gvern ħatilef minnhom jista' jerġa' jinvesti biex jerġa' jkollu dak il-vet element li huwa illum m'għandux. Jiena naħseb li we have no plan. Greece had a plan, Spain had a plan, Italy had a plan, Germany has a plan. Aħna qegħdin nippruvaw nagħmlu daqsxejn minn kollox sa Settembru. Il-pjanijiet ta' dil-iżola ta' dil-Malta tagħna mhix sa Settembru biss. Ġimgħa d-dieħla nibdew Lulju. Settembru 60 ġurnata oħra. Ma nistgħux nippjonaw 60 ġurnata, daw anke biex tibbukjaw mid-DJs u naħseb il-mistednin jafu daw, trid tibbukjaw anke snin qabel, il-programmi li jsiru minn qabel. Hemm il-flights li jridu jkejterjaw għal dan numru ta' nies, għal dan massa ta' nies li m'hemmx laqqas. Allura il-problema naħseb li hija ikbar milli l-gvern qed jaħseb. Ħalli nistaqsik mistoqsija importanti. Ejja ngħidu l-argument u da jidher li se tkun l-istorja. Mhux se jkun hemm iċ-ċans li jkun hemm rinaxximent f'daw it-tliet xhur li ġejjin għax għadu kmieni wisq. Il-gvern għandu jkompli jippompja, għandu jkompli jippompja l-flus, għandu jikrea strutturi biex iżomm din l-industrija u l-nies kollha jiddependu minnhom afloat ġieri fuq l-ilma? Ħaniftehmu, l-industrija trid titbiddel ukoll. Trid adattja għall affarijiet ġodda li aħna għandna u rridu ngħixu anke ma' dal-virus bħalma għexna ma' virusi oħra. Il-gvern jekk minimum
between 2 billion u 3 billion euros biex din l-industrija biss terġa' tkun fuq saqajja. 3 xhur mu ħanamlu xejn ħlif nippaċċjaw. Mowġa, it-tieni mowġa li kien hemm il-Prim Ministru li qalilna li l-mowġ qiegħed fil-baħar, imma Alla ħares tiġi t-tieni mowġa, Alla ħares jekk meta niftħu jkollna xi każijiet u ma nkunux ippreparati, nistgħu nagħlqu u naħseb nistgħu narmu ċwievet il-barra. Ok, ħawa fek sekonda hawnhekk għax il-ħin itir u għandna mistedin oħra rridu jitlu. Nixtieq forsi nħu idea wkoll bit-telespettaturi. Il-multiplayer effects dit-tip ta' industrija. Meta ngħidu multiplayer effects ġifieri għax ħafna nies jgħidu ara n-nies marru il-klabb l-avveniment. Jien naħseb what Robert is talking about here, we need to distinguish between tourism and youth tourism. Aħna here we're talking about youth tourism. If it's a youth tourism, ma jiġux il-packaged holidays. Youth tourism li qed nippruvaw nġibu aħna festivals minn barra, nippruvaw nġibu 5,000 ruħ f'daqqa f'tem ta' 4 ijiem u daw ovvjament qed imorru l-klabb, taxi, bar, restaurant, hotel 3-4 star. There's a multiplier effect of round the entire country. So jien naħseb u naħseb to be fair daw l-aħħar 5 snin il-gvern irrealizza il-youth tourism. Illum ukoll tisma' l-Johan, tisma' l-Ġulja ukoll qed jitkellmu iktar u iktar fuq youth tourism. Youth tourism huwa l-ewwel naħseb jiena nies li through COVID are going to fly għax huma żgħażagħ. If jien naħseb l-inqas li għandhom biżgħat. L-inqas għandhom biżgħat. If jiena naħseb jiena what needs to happen now is a massive injection, in my opinion, in youth tourism. Li wieħed ma jix jinsa s-settur tal-entertainment ġeneriku, għax inti għat il-multiplier effect. Multiplier effect jinħassu kol. Għannu eżempju ta' Red Garden, festivals li nagħmel. Ġimagħtejn tal-festival, naħseb ikollna xi 500 ruħ jaħdmu. 3/4 minnhom part-timers, freelancers, law. U da s-settur għalhekk huwa delikat ukoll. Jiena ngħid li m'għandekx iktar minn 25% li huma full-timers. Jiena wieħed minnhom. Minix waħdi, imma mhuwiex 100%. Din hija wkoll in-natura tax-xogħol ta' ħafna nies, ħafna nies jiddependu għall-introjtu minn ħafna affarijiet differenti. Bla dubju. Imma fuq dal-punt partikolari, għax ħin kollu qed nitkellmu issa fuq Alla ħares qatt ikollna t-tieni mowġa, Alla ħares ikollna strateġija, Robert Arrigo intom titkellmu fuq pjan, il-gvern jgħid li aħna kellna nirrispondu għax kienet emerġenza. Hemm ċerti miżuri immedjati li nistgħu nagħmlu, ċerti pajjiżi ħadu miżuri immedjati. Neħħu pereżempju jew naqsu il-vet ta' ċerti affarijiet. Naqsu ċertu spejjeż li kienu dovuti liċenzji. Il-gvern irreaġixxa b'xi mod ieħor fuq da qabel ma ndur fil-Ministru, x'inhu ma l-affarijiet immedjati li kieku inti tgħid ejja nagħmluhom daw biex nagħtu spinta biex minflok dit-tazzil ma tiġi tiswili euro, tiġi tiswili 50 cents. X'inhu ma l-miżuri kieku? Jiena qatt mien fil-favur għal handouts mill-gvern. Jiena nemmen li irid ikun hemm inċentivi, strutturi biżżejjed biex tħalli s-settur privat jaħdem. Għalija dik hija l-aħjar. Ma l-setturi wkoll huma ħafna drabi fiskali, finanzjari. Iva, 100%. Iġifieri jekk huma affarijiet ta' taxxi relatati u tnaqqashom u vat, 100% huwa relatata. Imma waħda li qed tinket ftit u ddejja s-settur tal-entertainment huwa meta s-settur privat qed iħossu f'kompetizzjoni mal-gvern. Dik hija problema. Iġifieri waqt li jiena nifhem ir-Robert li qed jgħid kemm hu tajjeb li nġibu DJs, festivals, pero noqogħdu attenti wkoll għax waqt li ħallu l-flus hawnhekk. Daw in-nies qed imorru l-flus Matthew, Ministru, qed tismani? Bħala miżuri, għax ittieħdu xi miżuri, u mhux għandek ma tieħdux miżuri, u ċerti naħseb ma nistgħux ngħidu li l-gvern ma ħax miżuri, iżda jista' jkun hemm iktar miżuri għal dit tip ta' industrija u industrija oħra biex ngħid kollox biex ikun hemm il-pis ma jkunx ġaż kbir. Inti taħseb li hemm dispożizzjoni li daw isiru, pereżempju ċerti affarijiet li huma marbutin mal-vet, mat-taxxa, ma' liċenzji, x'tirrispondi għal din fil-qosor? L-ewwel nett il-miżuri li ħadna mhumiex biss handouts. Per eżempju, jekk nieħu settur ieħor teatru. Il-teatru deposit mhux handout, hemm proġetti li kienu se jsiru
ma setax jisiru issa, tajnuhom nofs il-lajnuna finanzjarja li kienu bżonn għall-proġett biex jibqgħu għaddejjin biex imbagħad il-proġett isir ma jiġix xelf. Jiġifieri għamilna ħafna miżuri li mhumiex sempliċement handouts. Ma naqbilx li l-industrija mejta għax la hemm it-talent l-industrija da ħajja kienet ftit dormant mod fiżiku. L-artisti tagħna huma bravissimi, they jump to the occasion u flimkien mal-gvern użaw il-plattaformi li kreajna virtuali, eċetera. Dejjem naraw x'tip ta' inizjattivi sa nikkreaw. Fuq kumment ta' Howard, naħseb xi kultant l-entitajiet governattivi u l-aġenzija tiġu misinterpreted. Aħna l-aġenziji tagħna nagħmlu ħafna partnerships u ngħinu ħafna l-events. L-events il-kbar ħafna drabi jkunu xprunati mill-privat, kif jafu stess. Aħna ngħinuhom finanzjarament. Però ma jistax ikun għax fid-dinja kollha ma jkollokx aġenziji tal-gvern biex jikkreaw huma event ukoll. Pereżempju, l-Ana Fest u m'hemmx l-Arts Council ma tsirx. Il-Jazz Festival. Kieku ma tiġix xprunata mill-Arts Council ma tsirx. Il-Festival tas-Sajf li kollha ġenru differenti ta' attivitajiet kulturali. Ma tsirx. Jekk pereżempju il-proġett li qed nagħmlu ħaj kummenta Matthew, ma tistax mistoqsija. Ma tsirx. Jiġifieri jrid ikun hemm. Naqbel ma' Howard ħafna illi l-privat għandu jkun il-mutur. F'kollox, fis-setturi kollha. Għax aħna jiena nemmen però hemm ċertu areas li tiġi indirizzati mill-gvern. Sejver, mingħajr il-fondi ċertu minn dawn l-events ma tistax tagħmilhom. Jien nara ħaġa pożittiva minn tal-COVID li as a country we have now become on a level playing field with other islands, other countries, Greece, Croatia, everyone is at a standstill. Now it is for us biex immorru u nġibu dak ix-xogħol lejn pajjiżna. Issa żmien li l-gvern jgħinna iktar biex immorru għal ċertu promoters kbar li qed imorru pajjiżi bħal Kroazja, pereżempju, li għalija Malta rrid imur għal dik id-direzzjoni ta' Kroazja biex nippruvaw nġibu iktar u iktar nies lejn dal-pajjiż tal-youth tourism. Għan nistaqsi xi ħaġa, Robert, u mbagħad forsi jirrispondi il-da. Inqalgħu kontroversi ma nix ċans biex nitlu fihom dwar dil-kwistjoni li hija daqsxejn isa xewka kbira fid-diskussjoni dwar il-kultura. Il-mod kif jingħataw l-għajnuniet tal-gvern, u mhux qed nitkellem issa fuq għajnuniet speċifiċi, ġifieri il-priorità, il-qafas, kif għandna ngħinu dak il-kunċert, kif għandna ngħinu dak l-event, kif għandna ngħinu dik l-inizjattiva. Inqalgħu ħafna kontroversi. Kif tħares lejha inti bħala ovvjament persuna li qiegħed issa fl-oppożizzjoni? Li tonfoq il-flus għal xejn jew għal ftit huwa ħażin. Li tinvesti anke ħafna flus għal ġita għal kulħadd ngħidlek iva. Ma ejja nħarsu l-qoddim. Daw il-festivals, il-nies li jiġu u jiena kelli kuntatt magħhom huma ta' a very good level of a client. Dawn huma nies li huma fl-edukazzjoni kbira, good families, speċjalment mill-Ingilterra, li jħobbu to go to a good party, u jonfu ħafna flus. U allura iridu narawhom daw l-aspects u bħalma qalu hemm postijiet oħra li qegħdin qed jiġru bina. U rridu aħna immorru warajhom. Il-Ministru Herrera forsi li jista' ikun għax inti tazza forsi tkun inqas forsi mimlija jew tqila. Il-museums jew il-affarijiet li għandek il-kontroll inti tista' bħalma għamlu postijiet oħra l-Italja, Firenze, per każu il-museums ikunu free of charge dak l-entrance. Hemm ħafna nies ukoll li jkunu jħobbu jiġu Malta anke b'dik il-kultura. Jekk nistgħu we move forward at least on this program with one positive thing. I think ikunu qed nagħmlu servizz lejn Malta. Ħanieħu l-aħħar kumment tiegħek qabel ma morru għall-break.
Jose Herrera, nixtieq nistaqsik dil-mistoqsija, mhux biss f'dak li żewġ aspetti importanti immens. Waħda hija dil-kwistjoni tal-finanzjament. Finanzjament dirett u indirett lejn l-industrija f'kull qafas, semmejt għamilna xi ħaġa l-belt, imma jiena nitkellmek fuq il-festivals, fuq events, music, ma taħsibx li f'dal aspett partikolari tridu terġgħu tħarsu lejn mhux il-policies u il-kriterji u d-due diligence. Prova ftakara, dik l mistoqsija. U t-tieni mistoqsija hija marbuta issa ma' sitwazzjoni partikolari. Fl-immedjat issa, għas-sajf li ġej, x'qed tistennew li l-affarijiet jerġgħu jikkupraw jew li għadna l-bot? Daw żewġ affarijiet u rinalqu. Mela fuq kwistjoni ta' sponsorships, aħna bħala l-Arts Council u anke aġenziji oħra nagħtu miljuni ta' euros fis-sena. Ma naħsibx li hemm polemika. L-ewwel ħaġa li għamilna wessajna l-iskop tagħhom. Fejn qabel kienu aktar limitati, wessajna. Mela għandna fondi li nagħtu l-ċertu events, għandna fondi oħra li nagħtu events aktar tradizzjonali, ġew wessajnihom sew kemm fl-aħħar. Inti kontent imma bil-mod kif saru l-affarijiet u mhux neċessarjament taħt id-dekosteru tiegħek, anke taħt id-dekosteru tal-Ministru tat-Turiżmu tal-MTA. Naf li Ġulja Farrugia għamlet riforma bil-mod ta' kif jingħataw l-events. ċertu events naħseb li kienu aktar jispettaw il-settur tiegħi mill-settur tat-turiżmu, twessew forsi wisq, u Ġulja Farrugia qed timxi f'dan id-direzzjoni, qed tikkoopera ħafna ma' Ġulja għax we are two sides of the same coin f'ċertu oqsma. Ġifieri hija għandha interess tispruna l-turisti, jien għandi interess tispruna turisti biex immexxi l-entitajiet tiegħi. Das-sajf, das-sajf li ħaġa nista' nagħmel jien niġġenera attività ekonomika interna. Għax mhux qed nara li bil-jkun hawn l-ammont ta' turisti li kien hemm snin li għaddew, allura x'qed nagħmel? Qed nipprova nixpruna. Ew nerġa' I am good feel factor biex il-Maltin jiġġeneraw il-mutur ekonomiku. Jiena li għandek settur żgħir għal dak li hu mużika. Nix. Però meta qed nitkellmu fuq il-creative arts, din mhix nix, din hija industrija kbira, għal wieħed mill-kelma tagħkom, parti minnha biss tiġġenera fuq minn 7% tal-ekonomija Maltija. L-istudju li għamilt hemm 10,000 ruħ, 10,000 ta' ruħ li jaħdmu fil-creative industry. Iktar milli jaħdmu bil-gaming. Bil-gaming jaħdmu 7,000. Fil-creative sector hemm 10,000. Fi mhux qed nitkellmu fuq nix. Nitkellmu fuq industrija li rrid jissaħħaħa ħafna jiena. Ninvesti u nsaħħana. Inti wieħed minn kabinett ta' ħafna. Ħata ħafna hija understatement. Imma in-nies l-oħra, il-Prim Ministru, qegħdin fuq l-istess livell ta' ħsieb jew inti għandek uphill battle fuq din kwistjoni. Il-Prim Ministru huwa all along dan is-settur iddeċida li kif hemm f'pajjiżi oħra hemm ministeru wiesa li jinvolvi l-arti u l-kultura u l-patrimonju kollu f'daqqa għall-ewwel darba kif kien il-Labour Party u wara snilu li krea l-Ministeru għall-Ambjent. Issa għandna Ministeru għall-Kultura, għall-Arti, għall-Patrimonju kollox. U meta mmur għand il-Prim Ministru għand il-Ministru għall-Finanzi biex jiena nixpruna l-qoddim dan is-settur qed insib kooperazzjoni assoluta. Ringrazzja Ministru, ringrazzja lilek, il-Mistedin tagħna jibqgħu magħna għal wara l-break ibqgħu magħna diskussjoni titkompla. Grazzi tal-li bqajtu magħna, il-programm jitkompla. Illum ovvjament f'Xtra Sajf niddiskutu s-suġġett tad-divertiment, tal-clubbing, tal-industrija marbuta ma' nies li jiġu minn barra biex mhux biex jaraw lil Malta, iżda jieħdu l-opportunità biex jieħdu vantaġġ mill-fatt li Malta wkoll tista' toffri divertiment. Hemm ħafna festivals, hemm ħafna attivitajiet li nafu bihom u hemm min ukoll litteralment huwa immirat għal dan ix-xogħol. Smajna il-politiċi u ħafna drabi bħalma qalu huma l-inizjattiva ta' dat tip ta' industrija tiddependi fuq il-privat u fuq il-kapaċità u l-kreatività ta' min qiegħed fil-privat. U inti semmejt xi ħaġa interessanti, semmejt il-fatt li ħafna minn nies huma mhux full-timers, huma part-timers, jiġifieri huma da. Meta qed nitkellmu fuq dat tip ta' kreattività, investiment f'dat tip ta' xogħol, kemm qed nitkellmu fuq riskju, kemm qed nitkellmu fuq il-fatt li xkultant tkun daqsxejn miġnun biex tidħol dat tip ta' xogħol.
bla dubju il-settur huwa maqsum hekk. Jiġifieri jekk hux recording studios, jekk hux management artisti, l-artisti nifisom, events, huwa high risk industry. Ġifieri, mhux hawn Malta biss, barra Malta wkoll. L-iktar ħaġa li nara stramba jiena fis-settur tal-kultura li u forsi tiġi minn naħa tal-finanzi, minn iċ-ċert, imma li ġieli jkun hemm calls, right, ta' funds. Però meta torihom li inti, diġrat fil-COVID, meta torihom li inti ħatiġbor l-investiment tiegħek forsi f'5 snin, dik hija problema lihom. Dik ma nifhimix. Ġifieri tiġbor l-investiment. Ġifieri inti tiġi automatikament disqualified. Għax, ara, il-train of thought li inti timraħ, jon kella hemm ċertu niċeċ li jekk il-gvern ma jgħix u ġili anki jissussidja dawn kella mhux ħajġu, dik nifhemha. Perfect li tajjeb. Però għandek is-settur ġeneriku biex ikun professjonist, biex dar kompli jikber minn amateurs, minn hobbyists isiru professjonisti, iridu ngħinuhom li jaħsbu dak il-mod ukoll. Mhux inti tiddependi mill-funds tal-gvern biss. Titħares lejn sitwazzjonijiet fejn inti you resolve your income. Tini eżempju ċaraċ, mux qed nifmek, tini eżempju ċar ta' proġett li inti tgħid jien għandi bżonn daqstant tajnuna u dal-proġett se jiffjorixxi, se jkollu dividends sejħulu hekk 5 snin oħra. Tini eżempju ta' proġett. Proġett li inti tagħmel digitization ta' xi ħaġa, esperjenza tajn, fejn qed tnaqqas ir-running cost tiegħek li jagħmlu sens fi żminijiet tal-pandemija, tnaqqas ir-running cost u televa digitization. L-argument tagħhom jaf ikun li inti però b'dan f'5 snin ħadd tiġbor lura flus allura tiġi disqualified. Ġifieri esperjenza tajta u ma nifhimix. U mill-nista' nifhem hija problema li kif jinħarġu l-fondi mill-finanzi għandhom ċertu restrizzjonijiet huma. Ġifieri qed tgħid li l-modus operandi ta' kif jaħsbu ħafna minn nies jew fiċ-ċivi jew fl-aġenziji tinbidel biex tħares lil hija policy, it's a change of policy. Ħantik eżempju iktar preċiż, speċifiku. Meta Giorgio, inti ovvjament involut, kellek esperjenza li ġib DJs minn barra, artisti minn barra, tibda sensiela ta' attivitajiet bl-intenzjoni li mhux tagħmilha d-darba, ma tagħmilha sena ta' wara, sena ta' wara, sena ta' wara. Inti taħseb il-formamentist tiegħek, taħseb bl-idea li forsi dis-sena jien ħanitlef il-flus u forsi sena d-dieħla nagħmel il-flus u mbagħad it-tielet sena nagħmel iktar flus, jew inti trid bil-fors tagħmel flus l-ewwel sena. Kif taħseb huna l-affarijiet? Jiġifieri inti konxu mill-fatt li ħafna drabi hemm element ta' riskju. Element ta' riskju dejjem. Jien naħseb li l-iktar importanti jkollok pjan. Issa l-pjan jekk inti għandek festival li inti tipprova ġib l-ewwel sena 2000 ruħ, it-tieni sena 4000 ruħ. Inti kollok pjan li wkoll bil-forsi tlajnuna mill-MTA, mingħajr l-għajnuna tal-MTA, ma tistax tagħmilhom dawn l-affarijiet. Meta nitkellmu fuq artisti biex nagħtu idea ta' artisti pereżempju, sa l-oħra kien hemm artist ħallasna 150,000. U biex jiġi għal? Biex jiġi għal satej. Normali, inti għandek ċertu festivals jiswaw 500,000. Mingħajr għajnuna tal-gvern ma jistgħux isiru. At the end of the day, aħna nagħmlu festivals għaw Malta, mhux għal-lokal biss, bil-fors għandek bżonn il-barrani. Issa l-barrani mhux ħajġi Malta biex jisma' il-lokal, il-local DJs biss, he needs a product. Meta jiġu dal-barranin Maltin, meta jiġu minn barra, qed nitkellmu ovvjament ħafna drabi jiġu mill-Ewropa, u għidli jekk jiġux lil mill-Ewropa. X'inhu l-spending power tagħhom? X'inhu l-spending? Give or take, jek darja u għeta għal 4 tiem for 5 days, you're looking at €2,000, give or take, for 3 to 4 days. Is that spending money? By accommodation, ikel, xorb u jixtri xi affarijiet. Eżatt. Ejja nduru fuq l-importanza. Issa ovvjament inti għandek bil-perspettiva l-importanza tal-preżenza ta' artisti barranin. Sowa li jekk mhux gruppijiet mużikali, sowa jekk mhux DJs, sowa jekk mhux mix ta' dawn it-tnejn. Għal-lokal, għal-talent lokali, kemm huwa importanti da? Ferm importanti. Għandu
Għax tibda bil-rispett. Jekk inti ma tirrispettax l-industrija holistika, għandek problema. Jekk hux każ ta' għandek free events. Free events jiġifieri inti tagħmel ammont ta' free events. Jiena aħna l-industrija ġeneriku ma ngħidux ma jsirux free events, ma tittekkap jekk hemm tagħmel free events, għax jekk inti tispiċċa għall-argument 60 free event fis-sena, il-valur tal-arti kissirta. U għaw School of Thought, u ħanuża Glastonbury bħala eżempju, għax applikajni aħna bħala Earth Garden. Daw bdew Glastonbury b'xej. L-ewwel sena kienet b'xej. Tani sena b'1 sterling. U beda tila, għana Earth Garden hekk ukoll. L-ewwel 4 snin b'xej. Meta bdejna nagħmlu gate money, minflok naqsu n-nies żdiedu għaliex? Għax jagħtu iktar valur lejn dak li qed jieħdu. Mela bl-istess domanda dak il-parentesi, il-problema li qed isib il-lokal huwa li meta inti ġġib daw l-artisti daw DJs ikbar biex nagħmel counter argument ta' Matthew. Meta inti ġib l-artisti ikbar ukoll u tagħmelhom b'xejn ukoll, dik hija problema għax il-lokal kif ħajkompeti bil-gate money jekk daw jistgħu jġibu, you know? So meta inti għandek imma element ukoll ta' ġvidini opinjoni ovvjament, ma għata għandek ovvjament il-free market. Ġvidi il-free market basikament jifisser li jien nista' niddeċiedi li għadda fil-ħodu nagħti l-gazzetti kollha b'xejn. Għandu dritt. Il-privat għandek dritt. Mela meta niġu għal jista' jkun hemm policy wkoll li jiena bħala gvern qed nagħti dal-flus u nagħti wkoll element ta' kundizzjonijiet. Pereżempju hemm kunċerti fejn il-gvern jinsisti li jkun hemm element li jkunu b'xejn pereżempju. Daw it-tip ta' kundizzjonijiet. Taqblu magħhom ta' Jien fl-opinjoni tiegħi daw il-free events misshom isiru fix-shoulder months. Mhux pereżempju fil-peak season. Ma tagħmilx sens fil-peak season, jien qed ngħidlek, trid tagħmel free events not a problem. Nagħmluhom February, nagħmluhom November. Dead months. Fejn inti qed tipprova ġġib it-turist minn barra, ovvjament biex ikollu added value in the shoulder months. Imma fil-peak season, jiena ħawed u ovvjament in-nies fl-industrija qed noħorġu ħafna flus. Ovvjament u bifer biex id-diskors ikun ċar, il-gvern ukoll qed jgħin f'ħafna proġetti, imma ma jistax ikun imbagħad il-gvern jiġi kompetitur fl-istess ġurnata tiegħek, hemmhekk ma naqbilx. It needs to go in the shoulder season. Shoulder months, ivek, trid tagħmel free events. Dak tip ta' diskors, ovvjament m'għandniex il-politiċi magħna u għall ħares kull darba li konna diskussjoni bil-forsi li konna l-politiċi magħna. Ma dak tip ta' diskors. In-nies il-farħan magħhom jiddeċiedu u aħna għandna piramida, aħna fil-mod kif jaġixi dal-pajjiż, piramida. M'għandniex gvernek, għandna gvernek, jiġifieri kollox jibda minn fuq u jinżel l-isfel. Qed jisimgħu jafu da tip ta' ħsieb jew le? Of course li jafu. There has to be a plan. Jiena naħseb li tu bifer anke l-Ministru tal-lum qed tara li bil-fors trid ikun hemm pjanu mhux naqbdu nfajru l-affarijiet, ejja nagħmlu pjan ta' sena. Ejja naraw meta huma shoulder months, meta huma l-peak season, naraw fejn nistgħu nagħmlu events, ikollna kalendarju biex xi ħadd barra l-pajjiż jiġi jrid jara Malta fis-sajf jara ċertu events throughout the season. L-istess mod li għana fil-privat, jekk jien ħanqabad naħdem artist u ħaninvesti, jiena ma narax illum, jiena nara da f'5 snin li ġejjin fejn ħajasal, right? Bl-istess mod jew festival jew whatever, bl-istess mod li privat jaħsebek, il-viżjoni kulturali tkun tal sena, tkun għal 5 snin, 10 fejn iridu naslu. Jiena nasal pal-Iżlanda, pal-Iżvezja. Hemm xi nasal jiena. U tenħares u semmi l-Iżlanda bħala pajjiż. Tifhem ukoll meta tgħidli irid nasal pal-Iżlanda u l-Iżvezja. Il-policies tagħhom. Li huma fuq radio play tal-lokal, l-importanza tagħha dik. Li il-fondi kif jingħatu, level playing field, il-mod kif jħarsu lejn l-export u il-mod kif jħarsu lejn l-import, inti semmejtu domanda li u l-artist lokali għandu postu u ma jrid jitħallas. Għax niggarantilek jiena biċċet bil-esperjenza dal-aħħar 15-il sena l-artist lokal meta sab ruħu fl-avvenimenti kbar sussidjati b'miljuni, l-artist lokal qatt ma tħallas. Ħlif darba l-sajf li għadda. Dik hija problema. Ħalli saqsikom xi ħaġa sija li. Mbagħad meta niġu mbagħad meta niġu għal bżonn l-artist lokal ninsibuh imma jekk affarijiet filantropiċi. Ħan nistaqsikom xi ħaġa li tmur lil issa mill-kontroversja u mill-istruttura. Ħankellimkom issa fuq il-prodott. Għax naħseb il-prodott huwa interessanti u importanti. L-ewwel għandna x'tip ta' prodott. Għax naħseb dik huwa l-ewwel ħaġa.
Ġifieri llum naħseb hemm iktar għarfien tat-tip ta' mużika. In-nies m'għadhomx isek, naħseb in-nies huma iktar konxi mit-tip ta' mużika u naħseb iktar japprezzaw affarijiet differenti. Anka dik l-opinjoni tiegħi nista' nkun żbaljat. It-tip ta' prodott ħandur fuqek u jekk se naraw żvolta interessanti fil-futur, ġifieri n-nies ikunu tifittxu affarijiet differenti. Aħna qatt ma konna nimmaġinaw li ċerti mużika tiġi apprezzata, ċerta mużika ma tiġix apprezzata. Ever changing u aħna jridu nkunu dejjem żminijiet. U ngħidu X'inhu l-prodott? Kif inhu l-prodott? X'taħseb? Il-prodott tieb u l-standards huma għolin, right? Però fadlilna x'naqtfu u għandna bżonn inħarsu u nirrikonoxxu fejn sar tajjeb, jiġifieri il-gvern għamel ħafna, jiġifieri, ma tfadal, u l-iktar ħaġa li tinkwetana hija il-land vision. Dik hija kollox. Għax hekk aħna qegħdin ngħidu li jmorru għal niche tourism, agreed, youth tourism, naqblu. Xajħalli lura, irridu nħarsu l-affarijiet holistiċi, l-association biex nagħmel dal-punt. Għandha għan importanti din. Imma inti għasaqsejtu il-Matthew, għat jisimaw, ma mod jisimaw minn Matthew, minni personali, meta ikem association li taqqat fija, il-teatru, il-danza, l-artisti kollha, il-suppliers, il-promoters, meta taqqadhom kollha f'daqqa u tara fil-common concerns x'inhuma, dik għandha potenzjal biex naslu għalfejn irridu naslu. Fuq dan punt partikolari, il-prodott, issa ovvjament kulħadd ġej minn esperjenzi differenti, jiena. Jien nemmen għandna biex naħdmu. Le, ma ġifieri il-prodott ħin kollu qed jinbidel, ġifieri jekk immur lura 30 sena kien mod, 20 sena, 10 snin, 5 snin, illum jekk tgħidli. Illum sejver. Asnaf. Fil-clubbing, sejn nitkellem fis-settur tal-clubbing, għandna biex nikkompetu. Jien għadlek qabel direzzjoni. We need to go for Croatia, the Croatian model. Ispjega li di, għax samajt li kemm darba Croatia. X'inhi il-Croatian model? Croatian model bażikament hemm ċertu inti għandek ħafna pajjiżi fil-Mediterran. Hemm l-Ibiza, Greċja. Issa jiena ma nemmix li at the moment ma nistax nikkompetu ma' Ibiza, it is on a different level. Imma Croatia li hemm ħafna promoters li imorru hemmhekk is-spend tagħhom huwa tajjeb ukoll, ċertu Ingliżi, ċertu Ġermaniżi, ċertu Taljani imorru Kroazja, we need to go for that market, irridu mmorru għal dawk il-promoters u DJs li timorru hemmhekk, irridu mmorru għal dawk il-brands li timorru hemmhekk, irridu mmorru għal dawk il-club nights li timorru hemmhekk. We have to have a calendar from Monday to Monday, the whole week, li nimlow il-ġimgħa kollha li l-clubs ikollhom xi ħaġa kuljum f'dan il-pajjiż, il-clubs kollha, il-beach shops kollha, li nimlow kalendarju biex in-nies minn barra jgħidu Malta, it is a destination to go to for 3 to 4 days u kull jum hemm xi ħaġa għalina. That is the direction. L-aħħar mistoqsija u di ovvjament hija xi ħaġa li tinteressa lili. Intom semmitu ħafna il-youth tourism u l-youth tourism hija xi ħaġa li għandha data, expiry date. Ġifieri xi ħadd li għandu 18 sena jasal biex ikollu 24 sena, 6 snin wara. Dak li huwa. Hemm ukoll etajiet differenti u gruppi differenti. Ġifieri aħna għandna jkollna offerti għal etajiet differenti, gruppi, interessi differenti. 100%. Jien ma naqbilx għandha tkun biss youth tourism. Naħseb li semma Matthew kien, li semma Matthew huwa innu enormi li kien hemm u li bil-mod il-mod bida jintela, għallek għamil dak il-punt, u għandu raġun biex tbieħ. Imma miegħu parallel ma dak, hemm etajiet l-oħra li ġifieri iħallu l-flus. U ħallu l-flus, u żgur li għandna nofruhom ukoll. 100% għandna nofruhom. Li semma tal-Croatia l-ewwel Matthew, semma Croatia, kombinazzjoni 9 xhur konna negozjaw ma' xi ħadd. Li dan jagħmel event enormi ikollhom 30,000 ruħ ġo Kroazja. Rid jippartenja magħna Merit Garden, okay? Biex jiġu għaw Malta għax il-gvern ta' Kroazja qollilhom it-taxxi, ma nabdew bil-inizjattivi kollha tad-dinja. U mbagħad beda jenduna l-gvern Kroazja ħandhom lulhom, irrealizzaw u bdew ifittxu. U ħarsu lejn Malta. Għandna naħtfuhom dal-affarijiet, għandna noffru inizjattivi biex naslu għal dik ir-realtà. Imma mhux hekk biss, għandna wkoll nissapportjaw il-homegrown festivals u events u promoters u artisti, għax l-aħħar mill-aħħar daw jibqgħu magħna. L-aħħar mistoqsija għalik, Matthew, inti ovvjament tattira DJs, għandek DJs lokali
u għandek ovvjament DJs barranin f'avvenimenti kbar, eċetera, eċetera. U mbagħad għandek attivitajiet u avvenimenti. F'dawn l-avvenimenti, it-talent Malti u assenti, meta jkun hemm dawn l-avvenimenti. Assenti jew preżenti? Inti tibża tmiss ma' talent Malti jew. Le, laqgħa xejn, anzi pereżempju aħna bħalissa pereżempju u dejjem għandna ħafna club nights li huma literalment għal-lokal u DJs lokali biss. Promoters Maltin biss. Ifisser aħna ma mmurx għal-settur tal-barranin biss. Anzi bħalissa, ovvjament is-settur tagħna huwa iktar tal-lokal u DJs lokali. Jien ngħid oltre. Meta jkollna l-festivals ta' barra li jiġu f'dal pajjiż, we need to amalgamate them together. The local DJ irid ikun iktar u iktar fihom daw il-festivals biex huma jkollhom iktar u iktar esperjenza ġo ċertu setturi tal-industrija. Għax inkella daw qatt ma jikbru. Ma tistax tikberaw Malta biss. Forget it. Hija ovvjament xena daqsxejn interessanti sejħilha surreali warajna għandna ritratt tal-baħar. Illum jekk tmur fil-bdej il-baħar tara biss Maltin u ħafna Maltin jgħidu għall-inqas Istanbul ma jkunx hemm dak il-folol tan-nies, eċetera, eċetera. L-aħħar kumment il-fatt li tara biss Maltin miegħek u barranin li jgħixu Malta. Ma Maltin biss tu bifer tara barranin li jgħixu Malta. Qed jgħixu Malta. Ħafna. U daw jisom Maltin. Ma bżonn nirrispettawhom iktar kol dawn. X'inhi Jiena fim li end of the day. Hemm toma differenti jew m'hemmx toma differenti? Le, ma naħsibx hemm toma differenti. Howard Keith Debono, ringrazzjak tal-li kont magħna, ovvjament inti issa wiċċ regolari fuq it-televiżjoni. Matthew de Giorgio, forsi niltaqgħu wara nisperaw li meta nispiċċaw f'Settembru l-affarijiet ikunu tajbin, aħjar għal-inqas u ma jkunx hemm xi diskussjoni fuq xi pandemija u tieni mowġa. Grazzi l Howard Keith Debono, kif ukoll il-Matthew de Giorgio, l-interventi ta' Ministru Herrera, kif ukoll Robert Arrigo. Ibqgħu magħna wara il-break nitkellmu mal-Ministru tal-Enerġija, Michael Farrugia, fid-dawl tal-akkużi, l-kontroversji kollha marbutin mal-Ena Malta. Wara l-break.